Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom, illum ukoll għandna programm ieħor ma' Giuseppe Meli u ma' Franz Kassar. U llum ħnamlu bħamna l-ġimgħa l-oħra nitkellmu ftit, darba nitkellmu fuq il-qagħda tal-għana llum, u wara ħanisimgħu ħaġa interessanti li ħajjartu jiena biex jagħmilha li Giuseppe ħajgħannilna fuq il-minore, fuq ħajtu. Huwa stil tagħna li barra Malta dow ftit li ġejn daħal, forsi kien hemm xi ħadd li għamel xi ħaġa fuq ħajtu, imma għana li kien preparat u jiena ħajjartu u speċi aċċetta li ma jippreparax. Spiritu pront imma bil-fatt, u dan huwa esperiment interessanti. Għax flana żgur li jridi jaslu waqtijiet meta ma rridux nibżgħu nivvintaw. Intikom merba. Ġus ħan nitkellmu Franz ukoll fuq l-għana llum. Intom it-tnejn issa ilkom inqas 25 sena tagħnu inti iktar ġus iżveru. Ilek ħafna iktar. X'taħseb li jista' jsir biex għandna nirranġawh? Qed nipprova jiena nagħmel mirakli naħseb imma naħseb anke l-idea tagħkom jagħmlu sens. Tgħidilna? Jibda minn rid. L-ewwel ħaġa li tista' ssir. Li suppost issir u hemm bżonn li ssir li kif jgħidu huwa jinqata' Olimpiki, tinqata' dik iċ-ċertu ejra bejnietna. Taħseb li qed tagħmel ħsara kbira inti. Kif jgħidu huwa? Jitbiet waħed minn ieħor għax. U li nkunu sports. Jiġifieri l-għana tieħdu bħala mhux tieħdu bħala hobby. U x'qallek u x'qed ġifieri tagħmel dik in-nofsija u sija kemm tkun u jgħaddi kollox u mhux dik il-ħaġa li. Jiġifieri l-għana m'għandux għalfejn jittieħed bis-sejt għax minnu nnifsu mhuwiex kważi kważi ħajdulek huwa gidba. Mhux hekk, ma nafx jiġifieri. Tajjeb. Però jidħlu meta jidħlu ċertu tensjonijiet li min joqgħod iħammem. Dak għax qalli hekk, wara x'qal anke min jisma' pereżempju. Nofs l-inkwiet, jekk mhux l-kwarti mill-inkwiet li jinqala msemmija mid-dilittanti x'iktar aħna l-għannejja pereżempju mhux dejjem nieħduha xulxin. Però ġieli ikun hemm xi għannejja jkunu impikati ifittxu xulxin. U jibqgħu llum għamlu sija, reġgħu intaqgħu għamlu sija oħra. Fl-aħħar huwa. U dejjem Minti tiftakar. Jiena il-parer li nagħti ta' xi ħlijien illi meta xi għannejja jidħlu ġewwa m'għandhomx għalfejn jerġgħu jintaqgħu. Ħallu ċertu perjodu jgħaddi li l-ħaġa tibret mhux li jibqgħu deħlin. Issa l-għandna kif inhu bħalissa u tista' titkellem intu wkoll Franz. Dejjem għandek l-udjenza kwieta, imqar sakemm iżommu għal għannejja kellha jridu huma u l-għannejja jgħannu. Ma taħsibx li jiżu mejjed l-għana. Jew bil-kontra intom bħal għannejja tippretendu li jkun hemm skip perfett. Skont ta' ġieli nkunu fih wienet. Li aħna nkunu qed nagħmlu. Fuq naħa. U fuq naħa l-oħra jkunu qed jitħattu fuq il-futbol. Fuq iż-żwiemel. Fuq affarijiet oħra ġifieri. Ma jkunx attenti. Ma jkunx hemm dik l-attenzjoni. Sawa. L-għannej meta jkun hemm l-attenzjoni jinteressa ruħu min qed jisma' fuq l-għanna qed isir u l-kitaristi. Għax il-kapaċità mhux tal-għannej biss. Il-kitaristi għandhom ġenju nħoss jien daqs l-għannej, mhux iktar. Għax jiena naqbad gitarra f'idi. Jisneqbad ġifieri fell-qara ħamra xorta. Kun għavoli għamet saħtejn, sentej, nitgħallima. Meta kelli jisu dawk l-20 sena. Imma għulli għajd l-sur mas, għantu ħetra ħarġ ġdida. Ejwa, kont bdejt, mbagħad insomma intqajt mal-mara l-għandi, għaddiju kitarra. Għaddiju kollox.
Ma ġifiri l-udjenza li pretendu għakwita jekk ħatoq attenta. Skur, mux jekk l-uġġett ġifiri kem l-għana u kem id-daq. Tiftakar l-udjenza meta daw jgħum xaħnu fostum jibda jannimakom. Jew qatt ma tiżdied di kwestjoni bħalma jsir barra minn Malta. Ġieli nkunu fi postijiet per eżempju u jibdew jixorbu, ras tibda tisħon, u nkunu qed nagħmlu jaqbad jidħol l-ieħor mnar qalba daw li kunu qed jisimgħu ġieli. Jidħol ġalofsna. Ikun delittanti Ma dan mhux fuq il-park ikun, mhux veru. Le, Ikun isfel. Ġaħwienet per Sewa. Inti Franz taħseb, l-għana kif inhu taħseb jogħġbok kif inhu jew inkella wasal iż-żmien li ntoħdaq xejn tawrika sewwa. Jena naqbel ma seħbi Giuseppe diskors li qalu anke rigward il-keteristi jiena nħobb nagħmel gadanza twila biex jiġifieri dak li jkun id-dilettant ikun naf dilettant. Ngħid waqt li qed nagħmel dak qed jieħu interess jaf x'għadd. U dik iċ-ċabċipa l-lavorjatuni l-abblawsien rigward ta' dawk ma tax nuhu pjaċir qalba li jagħmlu l-gadanza tal-keterri. Ġiela nagħmilhom hekk jien in-nies. Qed tifhem jiena ġifieri sportiv, nagħti pjaċir, 4 minn nies jiġru warajja, fil-fatt nhar ix-xahar ġimgħa stess isew tkellmu dawk, għax kienu qed idoqqu dawk. Ejwa insomma jiena qatt ma kont tajju, ġiela qalu li affarijiet oqqas tajt każ, netkak ġifieri sportiv. Tidħol inti ngħidlek u drink, ġifieri jiena ma nħoss li għandi. Issa rigward l-ispiritu pront. Ma taħsbux li speċi donna waqafna li ġifieri nannu u jaqaf hemm. Donnu m'hemmx xogħol mill-għannejja ma jivvintawx dejjem jirrepetu s kantalina. Ma taħsbux li wasal iż-żmien li ngħidu aħna mhux aħjar. Nivvintaw pereżempju il-ġimgħa l-oħra. Zeppi spiċċa dik il-battuta tajba li m'għandux brekijiet. Issa dik żgur. Laħħat, laqqas inti, Franz. Ma kon qed tistenni li ħoġbija, veru? Ejva, eżatt. Jifdaqqa waħda qaleb kollox. Flana per eżempju. Emmenti ġuż, libt kollox taħt fuq. Fil-li bdejt bis-serjetà u fil-li kollox. Sew inti stess. Mhux hekk? Eżatt. Dak għandu jkun l-istil li hu stess min qed jgħanni ikun qiegħed jivvinta miegħu innifsu u jieħu gost jivvinta. Eżatt. Mhux nirrepetu pappagal. U kultant ċanadek, Sir George, tkun tajt l-istess sanja, laqalda, mux għax bil-fost tkun tajt, tkun t-tuża jekk, għax darba l-bodaj bal-dakkejn li. Għalla għajdlek, għalli li l-gġiri għajdu, l għax tajt l-għanja ta' zeppi, jew tajt l-għanja tijak. Għalli, il-klem Malti kollu xorta. Għalli, ma dik tiġi ċirkustanza, li tkun t-tuża dik. Għalli għax jenad bodaj, u għanti tajt bodaj maħaj. Għalli għallu mux l-għanja tijaj tkun dik, għalli ġenad bodaj magaj u intant bodaj maħaj. Speċi rima ma toċ. Edem biex iż-żejjen. Le, sewa għallek. Tifem, għannej bħal dak bravu għek, ġifiri mux għajju, għax jgħalli inta merani għallana no pjaċir bejk anka kell-istar u mar Loreta ġanna ta' zejtun, ġifiri ra għallu l-bloq għalli għannej bravu. Issa, Zeb, fuq la bolmiza, taf bizzejiet li xlifek u xitnejt li toħra, ftit għadhom jiprattikawh. La bolmiza minn ikun ġifieri kollox joffri, mhux bħali jien ngħid għalija. Ma xogħol dik tan-nieħ. Jien ngħid għalija ġifieri għandna la bolmiza smajtu għax kif ġili tkellimna, insomma, kien hemm għannejja li jġbduk u ma tixtieqhom jispiċċaw qatt l-għanja. Nixtieq li jilħqu tfal imma. Ma dak kif ħatalmuhom? Tfal. Ġem mistoqsija. Li kulħadd iridhom jagħmlu la bolmiża. Aħna qed jgħallimhom. L-oġġett li tkun ġafik. Jien ngħid għalija jgħid li inti se tgħid fuqek. Ta' 12 sena. Kont nanni għaliki. Imma qatt ma kont. Ma smajt ġaħat biex għanni. Qatt ma kont ġifieri ta' ċertu klassi għalija. Però inti smajt. Għannejja l-ewwel ma smajt il-Maluel s-Simenza. Kien għad kelli forsi dawk 8 snin. Mbagħad ftit wara
kont majt il-Karmnu Tal-ħaxix? tal-ħaxix ma' Dolor miż-Żejtun. Kien hemm ċertu xmul magħhom ukoll miż-Żejtun. Għamletu. Però ifhimni, inti qed tgħid affarijiet. Nies li daw lilek għamlulek ambjent tal-għana la Borniża. Issa tfal tal-lum kif jidu għana la Borniża jekk m'għandhomx nies. Irdu jattendu jisimgħu. Se twieħdu rajba. Biex jgħidu t-tom. Jiġifieri veru li qed tgħidu għadajjeb imma jiena naħseb li nattakaw minn naħa l-oħra li ngħidulhom min jinteressa jista' jiġi u nsibu bħal Zeppi u jgħalmek ftit. Tkun ġa fih il-ġida. Inti kollu dispożizzjoni u xek. In-neta li għandi tlieta subin. Imma kien doq tejp. Jgħalqulu. Jgħidu li tfilu minn hemm. Ix. Sada mhux it-tfal tiegħi. Ara għandi tifla. Tħobba. Li kienet tifel ġifieri. Kuku tiġi mi f-serati. Malix, tfal. Xfija ħazin billi tanni għax tifla. Għax iktar, tifel iktar per eżempju ġaħanut. Ma faffariet uħra jistaw jiġu. Insomma. Imma ġifiri nasib għasal iż-żmien. Ma għadux nħarsu iktar bħall-antika, kemm kellu għaġuna iż-żmien, u ngħidu hemm bżonn noħolqu xi skola għall-annija. Aw, mela mawx. Kiku per eżempju sir xi ħaġek, min ikun ħobb l-ġett jattendi ju. Għandi t-tifla dilettanta kbira tal-għala u tqabbel saqsel il-dan. Sa talaq 7 snin, minnu ġus, u z-zomma ġamuħħa, u meta nirkbu fil-karozza, għala xtalen, taslu fejn il-ċemiterju, taqbad li jidir u t-sali potajt it-talba kolla. U plas minnek tuqt s-saqsini kif trabbejt mommok għana mixin, ta' uqtajd li fuq ommok, pa, uqtajd li fuq ommok, u kun uqtajd li l-affarijiet. Meta jgħaddu 8 tijiem jew 15 najdla zvedla għana. Tajd li għaw najdla xat li fuq nannajjen. Tajd li eżatt, ma tfallix wahda. Ma mċkunija? Mċkunita, u għallana fejkun hemm programma kit-television paġri l-għana. Janni Zeppi, janna lefillu Zareni, jgħidoq Toni, jgħidoq Willi, jgħidoq Kalċ. Tajjat li. Għax edem. Jien naħseb sal-żmien li rridu nkunu impenjati. Li aħna rridu ngħidu, aħna rridu noħolqulhom. Dik għajtelta tal-teacher. Nil-tijaj, għaltela għant il-papa tijak jgħalnit ma tqablinniġ waħda, għaltela u mela għalija, għaltela kif sa tqabbililkom. U dik-tifla għaltela tijaj zbedlana. Għaltela jinġa fija nibtet siġraw minnu ħarġu ħafna frijaj. Il-bonġornu l-kulħat nati tal-klassi kollha bib tijaj. U taċ kem ċawċ pula ta' għaltenna l-mezdi ta' teacher li l-ewel-lomma. Għattifem tifrej. Ma dak huwa. Mċokon. U fl-istessin mhux veru, u qed joħolq l-ambjent kif għandu jkun. U għandi wet għandu 18 sena tsajala 19, janni u kollu janni bravo ta' għanna fuq da' konton, għanċi koperċitu għek, u kelli għandu l-għandu Martin Ġus. Morna l-ura aħna anka semmija antiki li kienu dilettanti pesmi. Naqsu ġifiru ħafna minnhom naqsu kienu. Ma x'għaliex naqsu? Għax jitilqu. Ma jitilqu għalfej. Sinjal ma kontux qed intixbduhom biżejjed. Le, kollhom żmien ma jibqgħux magħna msija. Għax imutu. Imma mbagħad għaliex ma trawmu xi soħra? X'inhi r-raġuni? Għax daw kemm robbijin ġifieri timur 50 sena l-ura. L-iżvok kellana u b'dik l-sistema. U minn tiela l-lum għandu fuq jifraxu. Pero l-lum ma wasalx żmien li l-għana nifirxu fuq l-ħajt għallum. U għaw lajf iktar l-lum. L-għana jtisir tal-lajf allura? Jena għob l-imbotta ġili kunem li fejsa ta' għannu bloq. Ħar ormi, għajja sem mejwa, sa' tkunu għemmentom mela, ħara ġej. U tara jiġi niġi sem, tizdiet il-ħanut, anke tal-ħanut kommerċu kol. Għaxek kollu 12, jarmellu kollu 16. Għattifem, jifiri jenna fċertu għanna, jasurġu ċerru kem nafu tajjeb l-għana. Li kolem serata tal-għan. Kolem serata tal-għana. Alright? Jiġi għamelek, jara ċertu għanna, jirġi għamelek. Jitlaq il-barra? Jitlaq il-barra. Għalix mux ma jaqblux? Ix ma jaqblux, għax. Imlaw min? La, iktar min jattendi għabel.
U 30 sena l-ura kienu ħafna dilettanti. Ma allura ġifi wasal iż-żmien li aħna sew bħala għannejju semmu mhux. Jgħid ħanara x'nistgħu nagħmlu biex l-għandna isir iktar aġġornat mal-lum biex niġbdu iktar l-udjenza. Irrid isir xi ħaġa żgur. Għax wara qegħdin ngħidu intom mal-mutu aħna għaddiju kollox. M'hemm xejn. Hekk ħajġi qed tgħidu intom. B'xi mod irid issir di tibdila mill-qiegħ mhix imkien. Żgur hekk ma jsir xejn. Il-folklor Malta ħispiċċa. Mela ġus ħanibdew minn tiegħek illum, ħanagħmlu xi ħaġa ġdida. U ħadd għandna xejn fuq ħajtek. Tajjeb, ħajdoqulek Kalġ, ħajdoqulek Willy u Tony Farrugia. Nibdew? Ħanibdew. Nispera li tibqaw miegħi. Meta jien kont fajjel xkejken ħanajdilkom il-ġrajja tiegħi. Jiena kont tifel imqarqaġ, kont niġri u ġala li kont noħroġ il-bib infittex ikun magħluq naqbes mit-twieqi. Lana minn dejjem kont nħobbu wali qatt ma kelli xaban, imma jinext fid-dbatija għax missieri kien bir-raban. Kont fajjer, kont immur najnu, ommi miegħu kienet tippilla għax kont għadni tifel xkejken u joħodni innaqqis-silla. Kien jgħidli inti ħuħsib xalak m'għandek xi tridu tferfix. Jien biex kont niskappa minnu kont immur imbieħ il-ħaxix għax ommi daka li kien xogħla kienet tagħmlu ta' sikwit, kienet tbieħ il-belt il-ġdida u titla' anka raħa l-ġdid.
كنت نكبر وفيا صار شتتيب مصري بالناج كن رمان بديت نتلام بخيل خالد أما كلي ناش يا خلبو عالدانيين ما كلش خين بدك الشول ضيعني هو رمايد بالكاروتسين تا خيتي يا تنايد القوم شرطايتكم ديت تفسيرا متشبايت مشولاتلكم مرتم به البترول الجزيرة اما قدمت نحسب شي سنة قد ما كلي سيا فرانك وذاك الشول كان ضيعني وبيت الزيمل وانكا التانك نبقى نسمي هايتي ينا ما نسبي جاءت 18 جبت الشانسيان ومرت نهدم بترك الشط اما كيف سبيدنا الستوريا البنيدم اتمو كونتنت جري ما كنش كلش نعمل وطلعت روحي يا السمنت من تعجبت الشانسيان عالكم كنيلي خافنا نسوق السمنت بدايت يتفخم تكلابران دايم مهنوق مسخبي بتراك كنت نهدم الفندا دايم نمبكاو اما الحد كنا ننسى وكلش بالكاروتسي نشعلو كنا ننسى وكلش هالكم كنا الشول تقيل
għax konna nikru l-karozzi u nħalsu 6 pence il-mil. Konna nidduwa minn fil-ħodu u għal-ħin ma jimportax. Konna namlu ġurnata nġru ta' billejn ħduwa fil-11. U aħna xat konna ħaddima għal-venda dejjem impikati. Wilħat konna pattu kollox immorru wara xalati. Il-busket l-armir u immorru konna namlu kullum kintana. Il-ġimata xol ninsewa waħna mal-ħbib dejjem ferħana. Merkantija ħwejjex tqal bat intqajt mal-mara l-għandi u ramaw ġejjin it-tfal. Tabbejt bil-pis tal-familja fejn noqgħod ma kellix wisan. Ma bqajniex jiena u marti għaxu li di kelli 9. Mixiex fil-ħajja għaddejt nistħajilkom tajdu intom li fid-dinja mux għalxen ġejt. Kemm għaddejta mid-batija u saqqaft wiċċi kullum kien. Is-sarħilu għadda kollox u qegħdin ma' sħabi flimkien. Sajjernet tal-axħar għalija ikun aħjar. Dak lettilkom kien żmien ilu u l-lund biddel bħal lejl min-nar. Għalkemm għaddejt mid-batija niskop li kelli ma wasalx. Ikkumpanjaw Tony u Willy u bħala pring li daq li kalċ.
Proset ġus, proset, ejwa veru ħaqek sewa dak il-kappell. Għaliex ma stax tagħmel xi ħaġa aħjar. Nifraħlek u nittamaw li di ma tkunx tal-ewwel u tal-aħħar la tiegħek u laqas taħt ieħor. Għax dan huwa esperiment interessanti li l-għannej ma jgħannix biss fuq ħadd ieħor, jew fuq xi oġġett ieħor, imma b'kull dritt għandu jgħanni fuq ħajtu għax hija l-esperjenza tiegħu la ħajaqsam magħna. U issa ħanisimgħu l-aħħar ftit tal-ħin meta ħajannu bejnietom mill-ġdid Franz u Zeppi u l-aħħar 10 minuti jannu kif iridu huma. Nistgħu nibdew.
نسمعك ترسبوندي طيب منين خبياتي ومن لنار ليلك ديا من دارب خلاص بور انتي ومن يسمع ليلي والسغبي يا نيات على استسلفل والدفرنسا بيننا انت شو بالكابل انت برافو اينا بقالك وتناينا فولوزا والبرودنسا نشم كبرين أنا مخنا خافي فلانا لنا نكسبو أبل الخي وانت ولا جاسان تفندرا وينا بايزي المرسان ومن تكوني ناكنا لنا عليك لنا منا مسكالسان وكم انت يوم كاينا دايم نجرو في السهراتي يا نعم 53 سنة من تكوني دي دايم مباطي نستنضك بحالي عنتك وكم انتي وكم جوفينا
بيناتنا شي ما نعلم فيه وكم بالدعوة كابلنا اكخنا نملو بالخيام دايم ضنا مور نفتشو فهمنا مملي بداد بيان بالنانو وان كان دقو ما نعملو لبدا خمرية حبيب نشتيكم لتايدولي وشم مصباح من الهبيبرية ينا أكنا ملقادنسا لا تخجوس وصل للغي وكل قد يايات كلمة واحدة الله كما كنا طيبين وكيكو شاخت يسمعنا ووي أبيك داكيكو ريئت لا درب الخين البروغراماتا ومنا قادنسا كل وقت Mela, immek smajtu dak għana maqsum, da pala prim Tony Farrugia, kompanija Willy Saliba ta' Black Sorrows u Calceton Vella ta' Mustaċċa. Jena ringrazzjakom u nistedinkom għal-program tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.